Il-Maltin żammew ma' tradizzjoni tal-imnarja u fil-festa ta' San Pietru u San Pawl irħewlu lejn il-buskett għal wirja ta' frott, ħaxix u b'mod speċjali għana tal-botta u risposta. Il-festa tal-imnarja hija kemm festa folkloristika kif ukoll festa reliġjuża. Dan għaliex il-Knisja Kattolika f'dan il-jum tiċċelebra wkoll il-festa ta' San Pietru u San Pawl. Il-kelma imnarja ġejja mill-kelma Latina luminarja li tfisser mixela. Fil-fatt jingħad li f'din il-ġurnata fi żmien ir-Rumani kienu jinxtelu lampi madwar il-bliet Maltin. Il-festa tal-imnarja bdiet ġurnata qabel meta fil-lejl ta' bejn il-ġimgħa u s-sibt fil-buskett kien hemm spettaklu tal-qana u sfin folkloristiku. Bħalma ġara fis-snin li moddija, is-sibt filgħodu l-attendenza fil-buskett kienet waħda tajba ħafna. Wieħed seta' jinnota li apparti il-Maltin kien hemm preżenti għadd ta' turisti, spikkat il-fenkata tradizzjonali u l-inbit. Madankollu ma kienx hemm biss il-fenkata, iżda apparti l-ikel tradizzjonali Malti kien hemm ukoll qatt ta' wirjiet agrikoli fosthom xejjex u frott. Imbagħad għall-ħabta ta' nofsinhar saret il-preżentazzjoni tal-premijiet mill-President tar-Repubblika George Abela li kien akkumpanjat mis-Segretarju Parlamentari għall-Bidja Sajd u Drittijiet tal-Annimali Rodrik Galdes li ppreżentaw premijiet lil dawk li ħadu sehem fil-kompetizzjonijiet. One News kellem ma' Marco Pizzani, wieħed minn rebbieħa li pparteċipa bil-fnik tiegħu f'waħda mill-kompetizzjonijiet. Kull sena li tiġi jekk nistennija jekk bħal speċisa kittella biex tieħu pjaċir u tintaqa' mal-ħbieb li tkun ilek ma tarhom. Wara nofsinhar saru tiġrijiet ta' żwiemel taħt is-saqqajja fir-Rabat. Il-ġerrejja kompetew għal palju li fl-immoddi kien ikun ippreżentat lir rebbieħa mill-Gran Mastru tal-Ordni ta' San Ġwan.